Il-bastiment Enfirubi li tiġor fuqu madwar 20,000 tunnellata ta' nitrat tal-ammonju wasal fiċin il-Kanal Ingliż wara li diġà ġie rifjutat minn ta' pajjiżi. Il-vapur reġistrat f'Malta talaq minn Russja ftit aktar minn xahar ilu u ma natax il-permess jidħol f'numru ta' portijiet fosthom fid-Danimarka biex jissewwa fil-bidu ta' Settembru appena daħal fil-Norveġja. Instab li dan il-bastiment kien qed iġor is-sustanza perikoluża użata kemm fil-missili kif ukoll fil-pestiċidji fost oħrajn u jekk din tkun esposta għan-nar jew sħana kbira kapaċi toħloq splużjonijiet enormi u stmat li l-ammont ta' nitrat tal-ammonju li tiġor u 7 darbit akbar minn dak li ikkawża it-traċedja kbira fil-port ta' Beirut fil-Libanu 4 snin ilu fejn tilfu ħajjithom mal-220 persuna. Malta wkoll ħabbret li mhux se tippermetti li dan jidħol fil-portijiet lokali sakemm ma jitbattalx mit-tabija perikoluża li għandu.